Fuq il-number tal-emerġenza. Kif tiftakru? Kif tiftakru? 1, 1, 2. Tana 1 mouth, 1 nose, 2 eyes. 1, 1, 2. X'aktarx waħda mill-iżjed attivitajiet ekstrakurikulari li t-tfal jmorru l-iskiela u bet għal-vura ser jibqgħu jiftakru għal omorhom. B'tarif li jista' jagħmel id-differenza bejn il-ħajja u l-mewt u li jsalva ħajjiet. Mela l-112 nċemplu dejjem f'każ ta' bżonn. Flimkien ma' rappreżentanti tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, l-Pulizija, l-Forzi Armati ta' Malta u l-Awtoritajiet tas-Saħħa fost oħrajn, it-tfal ingħataw dimostrazzjonijiet dwar is-sigurtà u loti tal-ewwel għajnuna f'emerġenzi. Kien hemm xi ħaġa hekk li tgħallim? Li ma rridux nċemplu l-112 meta ma jkollniex bżonn. Li l-112 jabduk f'5 sekondi. Allura ma mmowtux. Il-pulizija mela jkunu xi bad guy jabduhom u jagħmluhom fil-ġejl. Il-pulizija joqogħdu jsalvaw lin-nies li jisirqulhom l-affarijiet. Jiena meta kont ta' 9, kont xtaqt I wanted to join the army jiena. Il-kapijiet tal-iskola u l-istudenti qalu li mill-esperjenzi tagħhom fi klassijiet jarfu s-siwi ta' dawn l-attivitajiet. Kenna esperjenza reċenti fej kienu qegħdin jomu it-tfal u bdew jgħinu lil xulxin meta bdew jaraw il xulxin li jkunu qegħdin f'diffikultà. Mill-età żgħira jkunu għadhom riċeptiv ħafna, jkunu qegħdin jitalmu ħafna u ċertu affarijiet importanti huwa tajjeb illi jitalmuhom minn żmien bikri, minn żmien ta' età żgħira. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima tkellem dwar l-importanza edukattiva ta' din l-attività fejn l-istudenti jiltaqgħu ma' rappreżentanti tal-korpi dixxiplinati. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri saħaq li l-112 jintuża b'mod għaqli l-aktar meta minn 380,000 telefonata fl-2025. Inqas minn 50% minnhom kienu ġenwini. Il-112 jkopri s-servizzi tal-emerġenza kollha fil-pajjiż, il-Pulizija, l-Armata u l-Protezzjoni Ċivili, s-servizzi tas-saħħa. Flimkien ma' operaturi oħrajn jistgħu jipprovdu servizzi essenzjali f'dawk il-mumenti kruċjali.